Xi drabi noħolqu kelmiet ġodda minn żewġ kelmiet qodma. Ngħidu aħna kantawtur. Kelma maħluqa minn kantant u awtur. U li tirreferi għal min jikteb u jkanta l-lirika tiegħu stess. X'nafu dwar is-sena tal-kantawturi f'Malta? Hawn min jgħid li dal-fadat kien bandist li minn fil-festa waqt li da fit-suntir għala daqqa ta' kandlir. Kantawtur huwa il-kantant li kanta l-kanzunetti li jikteb huwa stess. Għaw kantawturi li jiktbu il-lirika biss u xi ħadd ieħor jikteb il-mużika u għaw kantawturi li jiktbu l-mużika fuq kliem ta' ħadd ieħor. Min-naħa tiegħi jiena nikteb il-kanzunetti tiegħi b'lirika tiegħi u ktibt ukoll kanzunetti ma' persuni oħra. Bdina naraw kol ta' vantaġġ li ma tiktibx biss kanzunetti bil-lirika tiegħek imma wkoll kultant tissieħab ma' ħadd ieħor għax meta int qed tikteb ma' ħadd ieħor qed tieħu idea differenti, l-istil tal-lirika tista' tkun differenti minn dik li tikteb inti, allura toħroq mużika u kanzunetti pjuttost differenti. Bħal meta minaqat pereżempju ma' dawk li jiktbu l-scripts tat teatru u nikteb kanzunetti għat teatru, hemmhekk inti tieħu aspett differenti għax ikollok l-idea wkoll ta' min kiteb il-lirika. Il-kol ħadni għal-lezzjoni mill-iskola ta' Beslan. Poġġejna dej xulxin fuq l-istess bank tal-istess klassi. Meta kantawtur jikteb u jkanta il-kanzunetti tiegħu stess, ovvjament se jagħti l-emozzjoni l-istess emozzjoni li ħass meta kiteb dawk il-kanzunetti għax ovvjament ikun kitebhom u jaf eżatt x'rid jgħid. Imma dan ma jeskludix li jiġu kantati minn xi ħadd ieħor, jista' jkun kantanti aħjar minnu li jinterpretawhom. Jien naf niġi nagħti eżempju pereżempju il-kantawtur Taljan Lucio Battisti pereżempju, il-kanzunetti tiegħu ġew interpretati minn Mina pereżempju, kantanta bravissima. U tara il-verżjonijiet kemm ta' tiegħu li fl-opinjoni tiegħi jogħġbuni mod u kantanti oħra li interpretawhom li jogħġbuk b'mod differenti. Twelid tiffizzjat għall-arja savja li titlek bil-fwejja il-waħat. Għaw ħafna kantawturi u popolari wkoll daqs kantanti li ma jiktbux il-kanzunetti tagħhom. Insemmi wkoll kantanti bħal pereżempju Fred Bortelli. Fred Bortelli jikteb il-kanzunetti tiegħu stess. Walter Mikallef, Corazon Mizzi, Filip Vella. Ħafna drabi forsi ma nindunawx li dawk kienu kanzunetti mhux biss kantawhom imma kitbuhom huma stess. Dersa x-xita lejn l-għal. Min-naħa tiegħi bħala kantawtur inħossni fortunat li kelli ħafna opportunitajiet, speċjalment fuq it-televiżjoni lokali. Imma wkoll jiena niġi mistieden ħafna speċjalment f'lejliet letterarji fejn il-kanzunetti Maltin huma popolari ħafna u jiġu adattati għal serati bħal daw, lejliet Maltin. Ġeneralment jiena dejjem meta kantajt fil-pubbliku ġeneralment kantajt kanzunetti li ktibt jiena stess. Qed ngħix iffizzjat għall-arja fina li tinfed. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.